23,000 tifel u tifla ġejjin minn 13,000 familja se jkunu qed jibbenefikaw mis-suppliment ta' €400 li l-Gvern se jkun qed jagħti lill-familji bi dħul li ma jaqbiss 11,000 €. Ħabbar dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia waqt konferenza li fiha ġiet imnedija policy konġunta bejn dan il-Ministeru u l-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol. Farrugia fisser kif dan il-benefiċċju se jingħata fit-tmiem din is-sena lil dawk l-istudenti li jkunu attendew għal 95% tas-sena skolastika. Huwa żied li l-għajnuna finanzjarja ta' €400 se tingħata lill-familja l-ewwel tliet ulied tagħhom, bir-reba' wild jingħata suppliment ta' €200. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bartolo enfasizza l-għan ewlieni ta' din il-policy propju r-rispett bejn l-istudenti, l-għalliema u l-ġenituri. Huwa sostna li permezz ta' din il-miżura konġunta l-Gvern irid jitfa' r-responsabbilta fuq il-ġenituri sabiex l-attendenza ta' tfal fl-iskejjel tkun waħda regolari. Fuq kollox, saħaq Bartolo, din il-miżura se tkun indirizzata lejn min jabbuża mis-sistema u mhux lejn min ifalli l-iskola minħabba raġunijiet validi u ġenwini. Waqt il-konferenza ntqal ukoll il-Gvern mhux se jkun qed jieqaf hawn, iżda se jinvestiga kull każ ta' assentijiżmu regolari bilan li stabilixxi minn fejn iġejja l-problema. B'hekk ikun żgurat li ħadd ma jaqa' lura filwaqt li kull student jingħata l-opportunità li jeċċella fil-karriera tiegħu.